Robert Abela u l-kontinwità ta' Joseph Muscat. Il-gvern ta' Abela ikompli ma' dak ta' Muscat. Ikkonferma dan l-ex Prim Ministru ex mexxej Laburista nnifsu f'intervista ma' Times of Malta fejn qal li danu l-istess gvern li tela fl-2017. Il-gvern huwa l-istess gvern b'mandat tal-2017, mhux qegħdin nitkellmu fil-passat, qed nitkellmu fil-preżent. Muscat ikompli juri kemm Abela kien il-mażul tal-familja Muscat fil-ġlieda leadership tal-Labor. Il-verità hija li pereżempju Michel tkellmet ma' xi nies u tkellmet favur Robert Abela. U dan fil-waqt li qal li għandu opinjoni tajba tas-suċċessur tiegħu f'kull ħaġa li jagħmel. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq Robert Abela? Tajba ħafna. Tajba ħafna. Ħafna. All the way. Yes. Mistoqsi minn Herman Grek dwar il-fatt li l-gvern tiegħu tefal il-pajjiżna fil-grey list tal-FATF, Muscat dawwar il-kanuni b'attakki fuq il-Partit Nazzjonalista u minflok qal li jaqbel mal-istrateġija li l-Gvern Laburista kien u għadu qed juża. Illu spiċċana pajjiż grey listed. Ma' Sierra Leone, taqdi f'pajjiż imma Zimbabwe. Ġifieri tam. Il-grey listing huwa l-ewwel qed naqbel mal-istrateġija tal-gvern u dak li qed jagħmel u dak li qed jagħmel il-gvern. Il-politiku li fl-2019 kien mażul bħala l-aktar persuna korrotta fid-dinja għalli ħoss li n-nies għadhom iħobbuh u biex jiċċarama Abela li għatandu r-ridni tal-Partit Laburista fideħ, Muscat qal li jekk jibqgħu jdejquh ma jeskludix li jirritorna fil-politika. Teskludi r-ritorn għall-politika f'Malta? Jekk jgħodu jdejquni iva. Ija. Ma neskludix. Dikjarazzjoni li ġabet l-istmerrija ta' ħafna fuq il-mezzi soċjali minna tiegħu il-Partit Nazzjonalista qal li hu inkredibbli kif Muscat għadu qed jiddomina lil Abela u jżomm lill-Partit Laburista milli jkeċċih wara l-involviment tiegħu fil-ħolqien ta' kultura ta' impunità li waslet għall-assassinju ta' ġurnalista. U fil-waqt li l-Prim Ministru qed jaħrab mill-intervisti, Muscat spiċċa jgħeddet li jirritorna fil-politika jekk in-nies jibqgħu jdejquh b'sinjal ċar ta' x'jaħseb dwar is-suċċessur tiegħu, x'jaħseb dwar l-elettorat u kif jara l-iskop tal-politika.